Wasalna fejn wasalna llum grazzi għal ħidma tal-Partit Nazzjonalista u tas-soċjetà ċivili li baqgħu jirsistu sabiex il-verità toħroġ minkejja it-tfixkil kontinwu tal-istituzzjonijiet sabiex il-poplu jibqa' bla matmajneħ. Sostna dan il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Mark Antony Sammut waqt diskussjoni fil-programm l-erba' fost il-ġimgħa fejn insista dwar l-importanza illi ma ninsewx il-fatti li seħħu fl-aħħar 40 xahar. Jekk inħarsu issa anke wkoll lejn x'sirna nafu f'dawn l-40 xahar mix-xhieda li ngħatat fil-qorti mir-recording sa Melvin Tewma, mill-WhatsApp u SMS messages li ttellaw fil-qorti, sirna nafu ħafna fatti oħra illi qed juruna illi wasalna saw mhux għax l-istituzzjonijiet qed jaħdmu kif prova jgħidilna l-Prim Ministru l-bieraħ, wasalna saw minkejja li l-istituzzjonijiet f'kull pass provaw ifixtlu u provaw jagħtu l-verità. Mark Antony Sammut insista illi kull darba li kienu ser jiġu arrestati xi persuni brabta mal-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia b'xi mod u manjera kienu qed jiġu informati minn qabel bħal fil-każ tal-aħwa George u Alfred De Giorgio u l-arrest ta' Vince Muscat. Għamilna qabel arrestajnihom, xi ħadd tafżhom, xi ħadd infurmhom, dawk kienu jafu minn qabel li ħajjiġu arrestati, il-pulizija qalu anke fil-qorti li deru illi qed jistennew l-arrest. U kompla jgħid li anke Jorgen Fenech, l-akkużat b'kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista u Melvin Tewma l-middleman kienu informati minn qabel bl-arresti dejjem skont ix-xhieda li ħarġet fil-qorti. Jiena xi ħadd irid jispjegali kif Jorgen Fenech ġie infurmat b'dal-arrest tajjeb jekk allura ma kien hemm l-ebda politiku involut jew l-ebda politiku li kien jaf. Mark Antony Sammut sostna li l-poplu fl-aħħar ġimgħat sar jaf li l-għada ta' dawn l-arresti l-eks Prim Ministru Joseph Muscat fetaħ WhatsApp group fejn fih stieden lil Keith Schembri u lil Fenech sabiex jgħidilhom illi hemm bżonn illi jitkellmu. Ta' fil-waqt li insista li anke fl-arrest ta' Melvin Tewma wara li kixef ismu l-koħħu kienu avżawh li l-pulizija ser jarrestawh u marru għalih bil-kumdita tiegħu. Il-Melvin avżawh ukoll illi ħajarrestawh. U għallom immisma tiġunix il-ħadd, dan fuq minn recordings ta' għallom l-polizija, għallom tiġunix il-ħadd ta' xikollu l-lottu, għax da jagħmel il-lottu legali u ma rridux ifixtlu. Għallu l-orrajt mela u ġew it-tlieta samaw minnu. Hekk ukoll avżaw lil Jorgen Fenech. Għan kemmek avżawh minn qabel lil Jorgen Fenech ammetta Joseph Muscat li qabad lil Keith Schembri. Jgħid lil Jorgen Fenech biex ma jaħrabx. Mhux hekk għax jekk jiena nkun qed norganizza surprise party lil xi ħadd. Flok ma ngħidlu xejn, ngħidlu isma' ħanamlulek surprise, ħud up surprise ma turix li kont taf. U insista li dawn il-fatti kollha kemm huma u aktar magħhom juru biċ-ċar li l-istituzzjonijiet ma kinux qed jiffunzjonaw. F'dal pajjiż l-istituzzjonijiet mhux jaħdmu kienu qegħdin imma jaħdmuna. Francesco Catania, Net News.